għal ħarsin tal-qdusija tas-sagrament taż-żwieġ u tal-għożża tal-uliet nitolbu. Għatina l-qawwa tal-Ispiritu tiegħek mulej. Għas-sinċerità fi qlubna ħalli l-Ewkaristija tkun sinjal ċar tal-isforz tagħna biex nadru u nifhmu lil xulxejn nitolbu. Għatina l-qawwa tal-Ispiritu tiegħek Qaddis tiegħek mulej. Grazzi mulej li bqajt magħna fl-Ewkaristija. Nitolbuk minn qalbna l-qdusija tas-saċerdoti, tar-reliġjużi tal-missjonarji. Nitolbuk għad-Djaknu Samuel u d-Djaknu Marlon li għada inti sa tikkonsagruhom għalejk. Nitolbu għal vokazzjonijiet, nitolbu għal familji tagħna biex inti mulej tagħmilhom arta mmiela fejn inti tista' tiżra ż-żerrija tal-vokazzjoni. Mulej nitolbuk ukoll għall-anzjani, għall-murda, għal persuni bi bżonnijiet speċjali, għal dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, għal dawk li talbuna nitolbu għalihom, minn hawnhekk nixtieq nitlob għall familja li bħalissa għandha bżonn tat-talb tagħna, nitolbu ħafna għal din il-familja u nitolbu għal dawk li jeħtieġu t-talb tagħna kollha. Fiskiet li l-mulej nofrulu t-talba personali tagħna. U Alla, għajn ta' kull għaqda, ħadd ma jista' jgħix fil-mħabba tal-aħwa jekk qabel ma jkunx maqut miegħek. Għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek li jew ir-rabta tal-għaqda vera biex ibiddilna f'umanità ġdida, ħielsa u maquda fl-imħabba tiegħek bi Kristu sirna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fi tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-bejt ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fi tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-diel jew xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem. Ilqana mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej minn ħżuniti u d-dnub tiegħi neħħi. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fit-tieba tiegħek mulej qaddes dawn id-doni wilqa s-sagrifiċċju li sejrin nofrulek għamel aħna wkoll li nkunu offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Narfew qlubna l-fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għax il-mulej Ġesu, is-Sultan tal-Glorja, rebbieħ fuq il-mewt u d-dnub, fost l-għaġeb tal-anġli tela fl-ola tas-smewiet bħala l-medjatur bejn Alla u l-bniedem li mħallef tad-dinja u l-mulej tal-eżerċti. U tela mhux biex jitbiet miċ-ċokon tagħna, iżda biex aħna l-membri tiegħu inqawwu qalbna li aħna wkoll qed immorru warajh fejn mar qabilna hu ir-ras u l-bidu tagħna. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla eda itennulek. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art, osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet.
Għaddejs tas-sewwient mulej, int lajn ta' kull qdusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħa l-ħobż, radd il-ħajr, qasam tar id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan l-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nixandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, noffrulek missier il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljon 14, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għall-irwieħ ta' ħutna Kelinu, Ġorġa u Lina Żammejt. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenn għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Omm Alla u Omm tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ma nafx innu tajtux li fit-talba Ewkaristika lill-Ispirtu Santu nsejħulu darbtejn. L-ewwel insejħulu biex jibdel il-ħobż u l-imbejt fil-ġisem u d-demm ta' Ġesu u xek, mena